numru sostanzjali ta' testijiet, infatti għamilna 1207 swabs. U minn dawn ħarġu 5 li huma pożittivi. Allura t-total ta' każijiet li għandna li huma pożittivi issa huwa ta' 463. Il-total ta' swabs minn meta bdejna issa tela għal 31,736. Kellna wkoll aħbarijiet tajba fejn aħna sibna iktar nies li issa fiequ, infatti kellna 36 persuna li fieq u t-total ta' nies li fiequ kien ta' 339. Bekk it-total ta' każijiet li huma attivi huwa ta' 120. Ħanaraw il-każijiet li kellna li kienu pożittivi mill-bieraħ sal-lum. Kellna raġel ta' 41 sena li huwa mill-Filippini li huwa residenti u jaħdem hawn Malta fis-26 ta' April beda jkollu sintomi ta' uġieħ ta' ras u anka ikkomplejnja li kellu nuqqas ta' xam u kien jaħdem fuq barra fuq kostruzzjoni u hemmhekk allura aħna qegħdin nagħmlu l-contact tracing u allura wkoll qed naraw ukoll in-nies tal-household miegħu. Kellna raġel mis-Sudan li jgħix fil-komunità li huwa ta' 33 sena, dan fit-13 ta' April li beda bid-deni sola tuħta nifs u anka ejja u aħna bħalissa dejjem bil-contact tracing tal-kontatti tiegħu li jgħixu fl-istess household miegħu u anka fuq il-post tax-xogħol. Kellna raġel Malti ta' 49 sena li fis-27 ta' April beda bis-sintomi ta' sola u griżmeħ jiġawh, dan jaħdem f'residenza tal-anzjani però ma kellu l-ebda kuntatti ma' residenti jew pazjenti. U għalhekk aħna qegħdin nagħmlu kuntatt tal-persuni li kienu f'kuntatt miegħu fuq il-post tax-xogħol li ma kinux pazjenti u anka l-familja tiegħu. Kellna mara Maltija ta' 27 sena li din ma kellha l-ebda sintomi imma ħarġet pożittiva bħala parti mill-screening li qegħdin nagħmlu għal persuni li ħajkunu jiġu operati fl-Isptar Mater Dei. U għalhekk aħna wkoll qegħdin nagħmlu il-contact tracing issa ta' persuni fejn taħdem ġa uffiċċju privat u anka il-household contacts tagħha. Ħar waħda hija mara Maltija ta' 52 sena li din ukoll ma kellha l-ebda sintomi imma hija waħda minn dawk il-każijiet pożittivi li qbadna aħna fl-Enhanced Screening Program, Testing Program li qegħdin nagħmlu aħna biex naraw jekk hemmx nies anka li huma pożittivi li m'għandhomx l-ebda sintomi. Li persuna taħdem l-Isptar Mater Dei u allura aħna għamilna risk assessment ta' fejn taħdem mhijiex healthcare worker u l-kuntatt li kellha ma' nies oħrajn kien minimu ħafna. Ħlief kien hemm ftit kollegi magħha li hemmhekk issa aħna dawn qegħdin f'kwarantina u anke qegħdin inkomplu nsegwuhom u anke l-kuntatti tal-familja tagħha. Dak kienu l-5 każijiet li kellna llum. Kellna palmet ukoll 36 persuna li komplejna nagħmluhom it-testijiet wara li ħarġu huma pożittivi u issa dawn ġew dikjarati bħala li fiequ. Dawn kellna etajiet li huma varjati, għandna żewġ persuni bejn età ta' inqas minn 9 snin, 3 persuni ta' età bejn 10 u 19 il-sena, 6 persuni bejn età ta' 20 u 29 sena, 12 persuna bejn età ta' 30 u 39 sena, 6 persuni bejn età ta' 40 u 49 sena, 2 persuni bejn 50 u 59 sena, 2 oħra bejn 60 u 69 sena u kellna 3 persuni bejn l-età ta' 70 u 79 sena. Bekk kienu dawk is-36 każ li kien pożittiv. Xtaqt nagħti wkoll naqas is-sitwazzjoni dwar x'qed jiġri wkoll fil-Halfart End Village. Il-bieraħ komplejna għaddejjin bit-testijiet li aħna qegħdin nagħmlu li dawn in-nies kollha anke li ma kinux simptomatiċi u l-bieraħ għamilna 96 test ieħor minn dawn ma ħareġ l-ebda wieħed li huwa pożittiv. Nfakkarkom ukoll li hemmhekk kellna sitwazzjoni fejn hemm kwarantina li kienet għada, però peress li l-bieraħ insertajna li kellna minn fost it-testing program li qegħdin nagħmlu hemmhekk iktar każijiet li ġew pożittivi, allura kien hemm espożizzjoni għal gruppi minnhom, allura għal dawn il-gruppi kellna wkoll issa nestendew il-kwarantina. Però aħna bqajna għaddejjin bit-testijiet tagħna kemm jista' jkun qegħdin naraw li naqbdu lil kulħadd, infatti issa għamilna 601 tests.
u minn dawn fakkarkom li ħarġu 48 cases li huma pożittivi. L-aħbar tajba wkoll f'din is-sitwazzjoni hija li aħna kellna 7 minn dawn il-każijiet li kienu pożittivi, aħna rġajna għamilnilhom it-test u issa ħarġu li huma negattivi u allura hemmhekk issa dawn jistgħu anke joħorġu mill-kwarantina u jkunu rilaxxati. Bra minn hekk ukoll aħna konna qegħdin naħdmu b'sistema fejn qegħdin nagħmlu cohorting ta' dawn ir-residenti, għamilna grupp minnhom li għamilnilhom it-testijiet, ħarġu negattivi u żammejnihom għalihom kompletament mill-oħrajn. Allura dawn hemmhekk kienu qegħdin ġa cohorted area fejn ma kellhomx kuntatt. U hekk issa dawn għadda wkoll 14-il ġurnata kwarantina wara li huma kienu negattivi u li jura wkoll dawn il-46 oħrajn li jistgħu wkoll joħorġu mill-kwarantina. Bekk issa qegħdin naraw sitwazzjoni fejn aħna f'dan iċ-ċentru qegħdin inkomplu nibqgħu nagħmlu t-testijiet lil kulħadd, nibqgħu nikkontenjaw is-sitwazzjoni manka wkoll nibqgħu naraw li jkollna numru minnhom li issa la darba nkunu assigurajna li dawn m'għandhomx iktar il-mikrobu, allura hemmhekk ikun jistgħu joħorġu wkoll minn din il-kwarantina. Bħalma qegħdin naraw is-sitwazzjoni f'Malta qiegħda fejn aħna qed ikollna numru ta' każijiet ta' kuljum li huwa pjuttost baxx, is-sitwazzjoni qiegħda tajba kif inhi li aħna qiegħda tkun hekk minħabba l-isforzi kollha li qegħdin jiġru minħabba l-kooperazzjoni tal-pubbliku fejn qegħdin naraw li bħala kunċett qegħdin dejjem inżommu social distancing. Dan huwa importanti ħafna għaliex nafu anke x'ġara f'pajjiżi oħra li ikun hemm iktar nies li ma tkunx qbadthom permezz tat-testijiet il-maġġor parti ikun hemm minnhom li ma jkollhomx l-ebda sintomi ma jkun hemm oħrajn li jkun għadhom ma ġewx għat-testing. Allura importanti bħalissa qegħdin f'dan l-istadju fejn irridu inkomplu nżommu social distancing ħalli jekk aħna nkun nistgħu nkomplu nżommu s-sitwazzjoni stabbli. I'd like to give a brief overview in English. We have continued through our testing program, whereby we have yesterday done 1,207 tests, and out of these we have had 5 cases who resulted positive. In total, we have 463 cases now. The swabbing has enhanced greatly now again and reached to the levels that we would like it to be and to continue to enhance it. And in total, we have done 31,736 swabs. We have also good news whereby we have 36 people who have recovered. So the total of people who have recovered is 339. So the total active cases is 120. Our appeal is always that we need to continue with this stabilized situation in Malta, whereby we need to continue to adhere to the measures that have been instituted and also to stick to social distancing, which is very important because we know that there would be cases within the community who wouldn't know that they have the virus because most of them would be without any symptoms, but also we can have people who haven't come forward for testing. So our appeal is any people with any symptoms come forward for our testing and also stick to social distancing. Thank you. Morru għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Bonġu, Nicole minn One News. Forsi ma nafx tista' xittina daqsxejn għandament, kemm hemm persuni li qed jinżammu l-isptar Mater Dei u persuni fl-ITU. Fl-ITU għatanna persuna waħda li qiegħed hemmhekk u n-numru ta' każijiet li għandna f'Mater Dei dejjem qiegħed jonqos. Kurt, Malta Today. Hi, Profs, good afternoon. Żewġ mistoqsijiet. Semmejt li waħed mill-każi ġodda huwa ta' persuni li ma kellhomx sintomi u kien parti mir-routine testing. Ma nafx jekk għandkomx data, informazzjoni fuq kemm kien hemm nies li reġistraw pożittivi għal COVID mingħajr ma kellhom sintomi tul dawn l-aħħar ġimgħat. U t-tieni mistoqsija rigward ħalfar. Kemm hemm attwalment ġifieri persuni li għadhom fi kwarantina, jien fimt li l-kwarantina mhux se tkun tikkaverja lil kulħadd f'ħalfar kif kienet f'dawn l-aħħar darbtejn li ġiet estiża, kemm hemm nies li għadhom fi kwarantina. Fuq il-każijiet ta' asymptomatic nkun nistgħu nagħtukom aġġornament tal-każijiet li kellna li huma asymptomatic għaliex issa n-numru ta' testijiet li qed nagħmlu anke dawk li qegħdin joħorġu li huma asymptomatic qiegħed dejjem jiżdied. Però il-maġġor parti ta' każijiet li kellna xorta huma iktar dawk in-nies li kellhom is-sintomi.
Fuq ħalfar aħna għandna nies li huma residenti hemmhekk li għandhom il-kwarantina tagħhom li qiegħda tkun determinata skont kif huma aħna żammejnihom f'gruppi. Bħalmet aħna kellna grupp minnhom li kellhom il-kwarantina tagħhom li tagħla għada, però aħna għandna dawk in-nies li huma kienu diġà qegħdin pożittivi li aħna meta huma dawn ħarġu pożittivi dawk il-każijiet aħna poġġejnihom iżolazzjoni u aħna qegħdin inkomplu nsegwuhom biex wara 14-il ġurnata hemmhekk jekk it-test joħroġ negattiv, hemmhekk imbagħad la darba qatt ma kellhom sintomi jkun jistgħu joħorġu wkoll mill-kwarantina. Għandna grupp ieħor dan li ħanoħorġu mill-kwarantina wkoll illum huma ta' nies li aħna żammejnihom f'kwarantina wara li huma għamilnilhom it-test u ħallejnihom kompletament għalihom. Allura dawn ukoll jkunu jistgħu joħorġu. Għandna gruppi oħrajn ukoll li għandhom kwarantina li hija differenti għaliex dawn aħna żammejnihom ukoll għalihom wara li għamilnilhom it-test. U bekk aħna nkunu qegħdin naraw li inti jkollok il-kwarantina l-gruppi kollha li hemm residenti fil-ħalfar ikunu kollha differenti u għalhekk aħna qegħdin inkomplu nsegwuhom ħalli naraw kulħadd la darba talaqlu l-kwarantina skont ma ġiet determinata hemmhekk nkun nistgħu noħorġuh ukoll. Simon minn Net News. Salim lek, Prof, xtaqt nistaqsik għaliex naturalment qed noqorbu aktar lejn l-istaġun tas-sajf u ħafna din jistaqsu jekk għandkomx idea f'dan l-istadju meta jew jekk hux viċin li jinfetaħ lura l-ajruport. Naturalment anke mill-aspett ta' turiżmu għaliex ħafna inkwetati jekk dan jinfetaħ jista' jerġa' ikollna firxa lura ta' barranin li jiġu f'pajjiżna wara s-suspett il-biża' illi il-virus jerġa' jibda jiġri f'pajjiżna. Bħalma semmejna aħna għandna qed naħdmu fuq il-transition strategy fejn tħares x'inhuma dawk il-miżuri u meta l-aħjar inti tkun tista' tibda tnaqqas minnhom. Irridu nifhmu li hemm barra minn Malta hemm sitwazzjonijiet ta' pajjiżi fejn għandhom firxa qawwija għadhom għaddejjin bil-każijiet ħafna iktar mit-trasmissjoni li għandna u Malta, hemm pajjiżi oħrajn li għandhom qrib li huma kif qiegħda Malta. Jiġifieri aħna s-sitwazzjoni rridu nibqgħu insegwuha, rridu naraw li kull miżura li ndaħlu, kull miżura li aħna nkun nistgħu innaqsu rridu naraw x'ħajkun l-impatt tagħha. L-importanti huwa li aħna nkomplu nżommu sitwazzjoni li tkun stabbli u bħalma tistgħu tifhmu il-fatt u l-miżura li inti tiftaħ l-ajruport hija waħda mill-miżuri tal-aħħar fejn inti tara li hemmhekk is-sitwazzjoni tkun stabbli hemm fil-pajjiżi l-oħra wkoll. Claudio mill-Orizzont. Nsellimlek, Prof Gawċi, fid-dawl tal-fatt li pajjiżi bdew jilaxkaw miżuri fejn jidħlu loti ta' sagramenti mill-Knisja bħalma huma magħmurijiet, qarbin u żwieġ. Meta taħseb li dan jista' jibda jsir ukoll f'Malta b'mod ikkontrollat? Grazzi. Kull miżura li daħħalna aħna għamilniha b'risk assessment u l-istess qegħdin nagħmlu. Allura inti trid tara li kull miżura li tista' tirrilaxxa trid tara x'risk assessment u x'impatt jista' jkollha. U dak huwa l-bażi li aħna qegħdin naħdmu fuqu. Rridu nifhmu li dawn il-sitwazzjonijiet li semmejt ħajkollok numru ta' nies li ħajiltaqgħu flimkien. U allura hemmhekk aħna għadna maħniex f'dik is-sitwazzjoni. Rridu nevitaw li n-nies jiltaqgħu flimkien għax bħalma dejjem konna qed ngħidu għandek nies li jistgħu jkunu qegħdin infettivi għaliex ikollhom il-virus u persuna jkun għadu ma jafx. Dawk li nafu bihom aħna tajjeb nafu bihom għaliex dawn aħna għamlilhom it-test tlabnihom joqogħdu f'iżolazzjoni u aħna qegħdin insegwu li dawn jibqgħu f'iżolazzjoni sakemm ir-riżultat joħroġ negattiv, allura hemmhekk inti la darba jkollok riżultat negattiv, hemmhekk ifisser li inti għadek m'intix tkun effettiv lil ħadd ieħor. Dawn huma l-mezzi ta' kontroll li qed jimxu pari passu wkoll ma' dak li qed nippjanaw aħna wkoll fil-miżuri tagħna wkoll. Claire, Times of Malta. Good afternoon, Prof Gawci. So you mentioned some days ago that you're looking at contact tracing apps. Are we looking at the centralized approach or the decentralized approach? Because different EU countries have had different approaches. And Luxembourg has now announced that it will be testing every single person. Is that something that we're looking at, and would it be something that we could introduce soon? Mela, fuq il-contact tracing app, bħalissa aħna għandna tim minn nistana kif ukoll entitajiet oħra li qed jaħdmu fuqha li aħna f'kuntatt dirett ukoll kemm mal-Unjoni Ewropea, kemm l-evidenza u l-guidelines li qed joħorġu mill-ECDC, imma anke f'grupp fejn qegħdin nies minn diversi entitajiet li qegħdin jaħdmu flimkien.
Hemmhekk aħna qegħdin naraw x'inhu l-aħjar mod li inti tista' tagħmel biex inti tkun l-aħjar mezz li tkun tista' taqbad lin-nies permezz tal-contact tracing. Rridu nfakru li din l-app taħdem xi ħaġa li hija volontarja u ma tintervenjax fil-privatezza tal-persuni. Dawk huma l-għanijiet prinċipali tagħna li rridu nħallsu. Però rridu nkunu ċerti li tkun app li nkun nistgħu tkun effettiva, anke tkun diġà approvata, ħalli hekk aħna nkun nistgħu nieħdu l-benefiċċju kollu li nistgħu nieħdu minnha. Fuq il-swabbing li qiegħed isir ukoll iva qegħdin naraw li hemm diversi pajjiżi issa li qegħdin ikomplu jżidu t-testing program tagħhom. Ftakru Malta kienet waħda mill-aħjar pajjiżi fejn għamilna waħda mill-iktar rata għolja ta' testijiet u propju dawk kien qed ikunu riżultati li aħna qegħdin naqbdu kemm jista' jkun mill-każijiet li qed ikollna. Issa hemm il-pajjiż li qegħdin ikomplu jżidu wkoll it-testing program tagħhom u aħna wkoll qegħdin naraw kif nistgħu nkomplu nżidu. Dejjem niftakru però li inti meta għamilt it-test tal-screening permezz tat-test tal-PCR li jsir is-swab, hemmhekk inti tkun qed taqbad dik is-sitwazzjoni fejn il-persuni jkollhom partiċelli tal-virus fihom. Jekk int ma jkollokx biżejjed partiċelli tal-virus, hemmhekk dak it-test ma jaqbdux. Allura hemmhekk xorta jrid ikollok sitwazzjoni fejn il-persuni xorta jridu jibqgħu jsegwu il-social distancing, anke jekk huma għandhom riżultat li huwa negattiv. Liam Carter minn TVM. Liam? Professor Gawġi. Il-każijiet qed jibqgħu relattivament baxxi, temp qed jisħon u naturalment namra tal-Maltin mal-baħar ma nafsitx. Nafu li l-parir huwa approċċ għal bżonn jew għal eżerċizzju, però l-hawn jista' jiġi meqjus bħala wkoll eżerċizzju. Allura x'taq nistaqsik, x'inhu l-parir tal-awtoritajiet dan ir-rigward? Grazzi ħafna. Aħna bħalma dejjem nisħu hija li l-persuni, speċjalment in-nies vulnerabbli l-ewwel nett importanti li dawn ma joħorġux ħlief għal bżonnijiet għaliex jekk jiltaqgħu ma' virus huma jista' jkollhom iktar komplikazzjonijiet u anka jista' jwassal li jkollhom bżonn jidħlu l-isptar u anka sfortunatament imwiet. Importanti ħafna wkoll li jekk hemm nies li ħajjoħorġu, importanti li hemmhekk iridu nżommu social distancing. U allura aħna wkoll qegħdin naraw kif jista' jkollok sitwazzjonijiet fejn inti persuni importanti li meta joħorġu dejjem ikunu importanti ħafna mal-nies tal-familja tagħhom. Għaliex jekk inti tkun espost għall-familja tiegħek stess, hemmhekk għandek sitwazzjoni ta' ammont ta' espożizzjoni. Imma jekk inti tkun espost għal nies barra mill-familja tiegħek, hemmhekk tkun dejjem qiegħed iżżid ir-riskju. Sam minn Love in Malta. Good afternoon, Professor Gauci. I have two questions for you. Police have said it's not illegal for hairdressers to work at their clients' private homes. Can you clarify this situation and what is your advice to hairdressers and people seeking their services? And my second question is, the UK's Health Secretary has said he is worried about a new disease in children possibly linked to COVID-19. Is Malta carrying out research into this? Fuq il-hairdressers kellna diversi mistoqsijiet. L-avviż legali li ħriġna kien li entitajiet ta' retail li mhumiex essenzjali, ġifieri hemmhekk kien hemm hairdressers, beauticians, u anka servizzi li jingħataw minn ċertu postijiet, hemmhekk dawk kien l-avviż legali li jingħalqu. U allura aħna hemmhekk rajna li dawn ingħalqu, allura dan is-servizz m'għadux jingħata. Però wkoll kien hemm mistoqsijiet jekk dan is-servizz għadux jingħata mid-djar tan-nies. Irridu niftakru li avolja l-avviż legali ma jgħidx li dawn m'għandux isir, irridu niftakru li inti għandek sitwazzjoni hawnhekk fejn jekk inti għandek hairdresser, beautician, jew inkella nies oħra li qegħdin joffru dawn is-servizzi li niftakru mhumiex servizzi essenzjali, hemmhekk ħadkun qed tpoġġi lil persuni f'riskju. Kemm ħadd poġġi persuni f'riskju lil dak li ħajkun qed joffri servizz fid-djar tan-nies, speċjalment jekk inti għandek anzjani jew nies li għandhom mart kroniku. Imma anke ħadd poġġi f'riskju lil persuna li tkun qiegħda toffri s-servizz. Allura hemmhekk aħna bil-kunċett ta' social distancing li jkollok persuni li qegħdin imorru fid-djar tan-nies joffru dawn is-servizzi tkun qiegħda tmur kontra kull kunċett li aħna qegħdin nippromovu biex nikkontrollaw din is-sitwazzjoni.
Fuq l-alert li ħarġu anka l-Ingilterra, emmek l-Ingilterra kienu qegħdin jaraw li għandek ċertu marda hija l-Kawasaki disease li hija marda li ma jafux eżatt minn xiex tiġi, però jafu li hija tkun iktar frekwenti qabel ma tibda a viral condition. Ma jafux jekk tiġix tieħda minn persuna għall-oħra permezz ta' virus x'aktarx mhuwiex, però hija kundizzjoni li taffettwa l-iktar l-itfal li tikkaġunalhom infjammazzjoni tal-lymph nodes tagħhom li ġeneralment bħala sintomi joħorġu rash fl-idejn u anka madwar id-dwiefer, anka jkun hemm tqaxxir tal-ġilda u anka ġeneralment inti jkollok sitwazzjoni jekk ikollok avvanz ta' din il-marda sfortunatament ikun hemm komplikazzjoni tal-qalb. Allura hemmhekk aħna qegħdin naraw jekk ikun hemm xi sintomi minn dawn l-appell tagħna huwa li mill-ewwel in-nies ikellmu lit-tabib ħalli jaraw jekk hijiex din il-kundizzjoni. Tajjeb ngħidu li hija kundizzjoni li mhijiex komuni ħafna, aħna sa issa kellna każ wieħed biss ta' Kawasaki disease u dan għamilnielu it-test u ħareġ li huwa COVID negattiv. Allura l-għan tagħna huwa li nkomplu nsegwu s-sitwazzjoni jekk ikun hemm sintomi li jkunu differenti aħna flimkien ukoll mal-kliniċi qegħdin naħdmu biex inkunu żgur li dawk il-każijiet jew xi manifestazzjonijiet differenti ta' din il-marda naqbduha mill-ewwel. Amy minn Newsbook. Good afternoon, Prof. Gawci. Ma nafx tistax tikkonferma jekk f'Għawdex hemm każijiet attivi u jekk hemm kemm huwa dan l-ammont ta' każijiet attivi f'Għawdex. Mill-każijiet li kellna ta' Għawdex kienu fost dawk li aħna konna qegħdin naraw li jkunu fiequ u issa lura hemmhekk Għawdex ma ġbaqalna każijiet li huma attivi. Xewna Malta Independent? Hi, good afternoon, Professor Gawci. My question is regarding immunity passports, which are related to the detection of antibodies to the virus. And these passports are also being recommended by some countries. Is Malta considering such immunity passports? Thank you. Thank you, Xawna. Di mistoqsija importanti ħafna. Aħna qegħdin naraw x'inhu jiġri bis-sitwazzjoni ta' dik l-immunità li timbena wara li persuna jkun affettwat bil-virus. Jiġifieri dik in-natural immunity li timbena. U mill-informazzjoni li qegħdin naraw anke minn studji li qed isiru barra hija li l-immunità mhijiex daqshekk qawwija daqskemm wieħed jistenna. Allura inti l-fatt li jkollok persuna li hu kien pożittiv u mbagħad fiq mill-marda mija l-ebda garanzija li dan il-persuna għandu immunità biżżejjed biex hu jekk jerġa' jiltaqa' mal-virus ma jerġax joħodha. U allura anka fuq istruzzjonijiet li ħarġet l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa hija li m'għandhomx jintużaw dawn l-immunity passports għaliex qatt m'għandniex informazzjoni biżżejjed biex aħna nkunu żgur li dawk in-nies li kienu morda issa għandhom l-immunity. La nafu kemm ikollhom immunity u anqas nafu kemm iddum l-immunity. Allura din hija sitwazzjoni li jekk jintużaw dawn l-immunity passports tista' tkun qed tpoġġi ta' riskju lil ħaddieħor. Il-pariri tagħna jibqgħu l-istess. Importanti ħafna li dawk in-nies li għandhom xi sintomi ejjew kellmuna ċemplulna l-111 ħalli aħna nkun nistgħu nevalwaw x'inhuma s-sintomi tagħkom u nkun nistgħu nagħmlukom it-test. Bekk aħna nkun nistgħu wkoll insegwu l-kundizzjoni tagħkom għaliex tiftakru li anke jekk intom tibqgħu id-dar aħna wkoll ħankomplu nsegwu l-kundizzjoni klinika tagħkom hemm it-tobba tal-kura primarja li qegħdin jitkellmu ta' kuljum ma' dawn il-pazjenti. Imma wkoll jekk għandna nies li huma vulnerabbli importanti ħafna li dawn ikellmuna ħalli aħna nagħmlulkom it-test. Dawk in-nies li huma bedbound li ma joħorġux aħna għandna tim ukoll li jista' jmur id-dar. Għandna wkoll servizz għal dawk in-nies li m'għandhomx transport biex jiġu il-testing hubs tagħna fejn nistgħu niġu għalikom ukoll. Allura ejjew nagħmlu użu tajjeb minn dan is-servizz, aħna qegħdin inqarbu t-testijiet lejkom ħalli aħna nkun nistgħu nibqgħu għaddejjin bl-istrateġija li nfittxu n-nies li huma pożittivi ħalli aħna nkomplu naqsu ir-riskju ta' trasmissjoni. Xtieq nirringrazzja lil kulħadd, insellem lill-ġurnalisti, lill-pubbliku li jsegwuna ta' kuljum u nawguralkom is-saħħa lil kulħadd u l-ġurnata tajba. Grazzi.